Jiena mingħajr dubju ittra mhix se tkun qed twaqqafni, ġifieri jiena f'ħajti għaddejt minn ħafna barrieri u l-ebda barriera ma wafqitni. Kienet din ir-reazzjoni ta' Oliver Scicluna, il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, meta kien mistoqsi minn One News dwar l-ittra li rċieva. Ittra anonima li fija minn kitibha jgħid li Scicluna qed jagħmel ix-xogħol tax-xitan u li m'għandux ikunu li jħajjar in-nies għad-dnub. Dan segwa d-diskussjoni li għaddejja bħalissa f'pajjiżna fuq id-dritt li persuni b'diżabilità jkollhom għajnuna sabiex jiżviluppaw relazzjonijiet sesswali. Dritt li fuq qed jitkellem Scicluna u li l-iskop tiegħu u li mhux kollox iseħħ mill-lum għal-għada. Ma suġġerejtx l-affarijiet li qed nissuġġerixxi biex isiru għada, jiena ġast issuġġerejt biex ikun hemm diskussjoni matura, diskussjoni sana. U tajjeb li din id-diskussjoni ssir u mhux tieqaf hawnhekk. Ma' One News Scicluna qal li din ma kienx l-unika darba li rċieva xi ħaġa simili. Jidher li min jibgħat li dak it-tip ta' messaġġi u kien hemm messaġġi li jmorru lil minn hekk, jiġifieri kienu iżjed gravi minn hekk, ma fehmx l-argumenti tiegħi. Mill-banda l-oħra l-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità qal li dan is-suġġett qed iġib numru ta' nies flimkien anke minn sferi differenti. Dan il-suġġett li tqajjem issa iswaqqat nies minn diversi xeni, anki xeni politiċi, veri jiena kelli messaġġi mingħand nies li għandhom twemmin politiku differenti minn xulxin u jidher li allura s-suġġett hemm ħafna sensi pożittivi fuq. Scicluna spjega kif fl-aħħar jiem kien hemm konferenza miftuħa għal pubbliku fejn kulħadd seta' jaqsam il-ħsibijiet tiegħu. Matula huwa semma diversi inizjattivi li jara li hemm bżonn isiru fosthom dik ta' aktar edukazzjoni. U minkejja l-attakki kontinwi fuqu, Scicluna mhux se jwebbes qalbu. Jiena ħankompli nagħmel l-almu tiegħi biex infhem is-suġġett aktar u wkoll ħanilqa' il dawk li ma femux biex kif qed nagħmel diġà biex inkompli nfehmhom. Mhix bil-forsi li jaqblu miegħi, ġifieri jiena fl-aħħar mill-aħħar naħfer il dawk kollha li qed jinsulentawni.